Il-mużika Italo Disco oriġinat ġewwa l-Italja lejn l-aħar ta' snin 70 u laħqet il-qofol tagħha fis-snin 80. Artisti bħal Baltimora, Gazebo, Fan, Tom Hooker, Dan Harrow, La Bionda, Miko Mission u ħafna oħrajn kollha għamlu użu mill-popolarità tal-mużika Italo Dance. F'dan id-dokumentarju se nitkellmu dwar wieħed mill-artisti li jagħmel suċċess kbir fis-snin 80 grazzi għal dina il-mużika Italo Disco. Dan huwa Dan Harrow li però fil-verità ma kienx huwa li jinterpreta d-diski, iżda kantanti oħra. Dan Harrow Project kellu l-bidu tiegħu fl-1983 fejn il-moħħ wara dan il-proġett kien il-producer Roberto Turretti. Dak iż-żmien drummer tal-grupp Decibel u DJ f'diskoteki ġewwa Milan. Flimkien ma' Enrico Ruggeri wkoll ta' Decibel u l-qudiem kantant popolari fejn anki kien rebaħ Sanremo bid-diska Mistero, ipproduċew l-ewwel diska ta' Dan Harrow bl-isem ta' To Meet Me u wara it-tieni diska bl-isem A Taste of Love. Il-kantant li kien juża l-vuċi f'dawn id-diski kien Chuck Rolando. Iżda l-idea ma kienx dik tradizzjonali li l-kantant jidheru quddiem il-pubbliku, iżda rridu lil xi ħadd li kapaċi bl-apparenza tiegħu jiġbed l-udjenza, speċjalment dawk żgħażagħ u teenagers tfajliet. Dan appuntu sabuh xi Stefano Zandri, żagħżugħ fiżik mill-aqwa, jitrenja l-arti marzjali, żaffien u mudell u bdera wkoll Amerikana. Stefano Zandri twieled fl-4 ta' Ġunju tal-1962 ġewwa Nova Milanese. Meta kien żagħżugħ beda jitrenja l-judo, il-bodybuilding u anki breakdance, kif ukoll kien jimmudella. Huwa beda jesibixxi ruħu f'diversi postijiet u fuq it-televiżjoni taħt l-isem ta' Dan Harrow permezz ta' dawn iż-żewġ diski To Meet Me u A Taste of Love. Dawn iż-żewġ diski interpretati kif edna minn Chuck Rolando kellhom impatt notevoli fid-diskoteki Taljani, però ftit li xejn fuq ir-radji Taljani. Fl-1984 kien imiss li toħroġ id-diska Mad Desire u hawnhekk jinbidel il-kantant u kellna l-vuċi ta' Silver Pozzoli. Din id-diska għamlet impatt tajjeb u Dan Harrow beda jiġbed is-simpatija tat-teens u bis-sfin u l-esibizzjonijiet li kien qiegħed jagħti. Hawnhekk Turretti beda jinduna li l-proġett li huwa ħoloq permezz ta' Dan Harrow beda jħalli l-frott u fl-1985 reġa' nbidel il-kantant u l-vuċi ġiet fdata f'idejn Tom Hooker li kien ukoll ikkompona ħafna mid-diski fuq l-album ta' dik is-sena Overpower. L-ewwel dera maġġuri fuq il-park ta' kalibru għal Dan Harrow kienet fil-Festival Bar tal-1985 ġewwa Crotone. Immedjatament it-teenagers kienu jiġġennu bil-look u l-idolu l-ġdid tagħhom f'dan il-qasam tal-mużika Italo Dance. Future Brain kienet l-ewwel diska meħuda mill-album Overpower fejn segwew suċċessi oħra permezz ta' diski bħal Bad Boy, Overpower, Catch the Fox u oħrajn. Tant issa kemm kibret il-popolarità ta' Dan Harrow li kellu kull darba joħroġ mill-bib ta' wara tal-palazz fejn kien joqgħod minħabba l-massa enormi ta' fans jiġru warajh. Ħanaraw dan il-klipp u nikkomparaw id-differenza tal-vuċi li ġiet użata fl-ewwel żewġ diski ta' Dan Harrow Project u għal dawk li ħarġu wara bl-interpretazzjoni ta' Tom Hooker u artisti oħra. I have a tweedy suit and money shoes. My hat is not on straight. Oh baby, nothing to do. I spread my wings now and I wanna fly. My jacket clings now. Bye, bye, bye. I'm just becoming what I wanna be. You will be running to meet me. Jistaqsi kif ħadd manduna li l-vuċi ta' Dan Harrow kienet inbidlet daqstant. Il-popolarità fl-ewwel żewġ diski ftit li xejn kienet u dak iż-żmien il-pubbliku sar jaf bi Stefano Zandri biss wara l-1984 dan għal raġuni li f'dawk iż-żminijiet ma kienx jeżisti YouTube jew xi social media oħra kif insibu llum.
Il-vuċi ta' Tom Hooker baqgħet tintuża sal-1988 fejn ħareġ album ieħor tajjeb bl-isem ta' Day by Day u diski bħal Don't Break My Heart, Tell Me Why komplew iżidu l-popolarità ta' Dan Harrow. Wieħed issa seta' jinnota li s-suċċess kien madwar l-Ewropa kollha, speċjalment ġewwa Franza u l-Ġermanja. Tant li fuq ir-rivesti popolari Ġermaniża Bravo Magazine, Dan Harrow derxejn inqas minn 20 darba fil-front page tiegħu. Ma joqsux ukoll diversi shows li ta' fl-istess pajjiż f'dawk iż-żminijiet. Fl-1988 ħareġ l-album Lies. U għal darb'oħra jerġa' jinbidel il-kantant u issa kien lil Anthony James, kantant Ingliż. Is-suċċess kien wieħed notevoli b'diski bħal Born to Love, You Have a Way u d-diska Lies. Fl-1989 ħareġ il-Greatest Hits ta' Dan Harrow li kien jinkludi wkoll single ġdida Holiday Night, l-aħħar diska interpretata minn Anthony James. Pratikament dan kien l-aħħar suċċess għal Dan Harrow. Fl-1991 ħarġet id-diska Ocean u issa bdiet tintuża l-vuċi propja ta' Stefano Zandri, iżda kienet flop totali bħal diski li segwew wara. Wieħed jistaqsi jekk dan kienx frodi meta għal ħafna snin il-pubbliku kien jiġi mqarraq li dak l-artist fuq il-palk kien il-vuċi wara dawk id-diski ta' suċċess. Min-naħa l-oħra hemm dawk li argumentaw li dan kien biss proġett fejn ikollok ħafna artisti li jinkludi producers, promoturi, kantanti u finalment dak li jintuża biex jagħmel il-lip-sync tad-diski. Ma ninsewx li fis-snin 70 u 80 kellna bħal Boney M fejn Bobby Farrell ma kienx jikanta iżda kien Frank Farren li kien juża l-vuċi wara s-suċċess il-kbar ta' Boney M. Kellek ukoll il-Milli Vanilli u anki Eddie Huntington li ma kienux jikantaw id-diski tagħhom. Nerġgħu nduru fuq Dan Harrow biex nagħlqu dan id-dokumentarju u ta' min jgħid li fis-snin 80 dan kien għamel anki kunċert ġewwa pajjiżna fir-Raffles Discotheque u jekk għandkom informazzjoni u ritratti dwar dan ix-show iktbulna il-kummenti tagħkom hawn taħt. Fl-2018 ħareġ id-dokumentarju Dawns of Disco fejn kien jitratta fid-dettall il-battalja li nħolqot fis-snin ta' wara bejn Tom Hooker u Dan Harrow. Tom Hooker li kien ipprovda l-parti vokali ta' ħafna mid-diski kienet jitlob li jingħata kreditu u ownership tal-mużika fejn anki jagħmel diversi konferenzi biex jiġġustifika dan. Min-naħa tiegħu Stefano Zandri kien jirribatti billi jenfasizza li Tom Hooker kien jaf dan kollu u kien parti mill-proġett u akkużah li tilef l-irġulija meta b'dak li qed jagħmel kien jgħid jikkawża ħsara ir-reputazzjoni ta' Dan Harrow.